Grazzi tal-libqajtu magħna nfakkarkom li taraw extra. Is-suġġett tal-lum marbut nerġgħu mal-pandemija, meż din id-darba nħarsu lej dawk l-affarijiet li se nisperaw naraw rinaxximent, tista' tgħid nerġgħu narawhom kif kienu qabel, u naħseb jekk hemm aspett importanti mill-ħajja mill-passjoni tan-nies hija l-kwistjoni tal-isports, mod speċjali il-futbol. U magħna fil-programm ringrazzja l-Bjorn Vassallo li huwa tista' tgħid mhux il-witx, mhux imexxi biss, il-witx dak li jmexxi il-Malta Football Association, imma ċertament inti bħalissa attiv fument li ċertament qatt ma kont tobsor li tkun attiv. X'inhi s-sitwazzjoni llum tal-futbol Malti? Nafu li ovvjament minħabba restrizzjonijiet l-attività tal-massa m'għadhomx isiru. X'inhi r-realtà, is-sitwazzjoni reali? Grazzi Sejjer tal-istadina. Iva, il-futbol intlaqat b'mod negattiv ħafna. Is-sitwazzjoni bħalissa fuq l-ambitu domestiku huwa illi tedha deċiżjoni ma' kumitat eżekuttiv illi l-futbol jiġi terminat b'mod prematur minħabba sitwazzjoni ta' avviż legali illi għadu fissieħ u allura ma nafux meta l-isport ta' kuntatt jista' jirritorna. Is-sitwazzjoni tal-futbol internazzjonali kif kull ħatra fl-aħħar ta' internazzjonali t-timijiet nazzjonali Maltin ikkompetew dawk it-timijiet nazzjonali tal-kbar, issa tlabna lill-awtoritajiet tas-saħħa biex bl-eżenzjoni li il-professur Xarmen Gawċi tistatati fuq dawk li huma kompetizzjonijiet internazzjonali fil-livell ta' t-timijiet nazzjonali u ta' klabs li jikkompetu fl-Ewropa, aħna nkunu nistgħu nirritornaw għat-taħriġ għaliex anke hemmhekk hemm impatt negattiv enormi f'dik li hija l-preparazzjoni fiżika, fiżjoloġika tal-teknika tal-players tagħna, tal-atleti tagħna, illi jridu jerġgħu jsejmuru ftit oħra internazzjonali f'Ġunju biex Settembru, Ottubru, Novembru għandhom sensiela ta' partiti kemm l-irġiel, kemm in-nisa, kemm it-timijiet tagħna Flanders, it-21s u tibqa' nieżel, u allura rridu illi aħna minħabba l-fatt illi l-futbol f'Malta huwa l-uniku futbol fil-livell elit wieqa' fl-Ewropa, irridu aħna nżommu dak li huwa standard biex kemm jista' jkun aħna nibqgħu nipprogressaw fi prestazzjoni riżultat kif għamilna fl-aħħar ġimgħat. Ħanu uri nitlob ir-reġija turini caption, sfortunatament hija caption li jintom stess, mux sfortunatament, sfortunatament hija bl-Ingliż, ma bidilniex bil-Malti, ma waċar ħafna. Intom hawnhekk f'waħda mill-preżentazzjonijiet li għamiltu u rejtu x'inhi s-sitwazzjoni. F'dak il-landu xaqsa mal-nies, mal-persuni li jaħdmu. Mal-popolazzjoni tagħna. Tagħkom. U interessanti, ovvjament, li meta intom ħaristu lej x'ġara, f'dak li għandu x'jaqsam ma' swap test, nies li huma involuti, li huma parteċipi, kien hemm 2% li ħarġu pożittivi. Iżda tgħid li dan huwa percentaġġ żgħir. Issa biex inkunu issa feru wkoll mal-popolazzjoni, din figura wkoll teżisti iktar li għolja f'ċerti oqsma tal-popolazzjoni hija inqas jew relativament inqas fil-qasam tal-futbol. Iżda intom xorta waħda ħadtu deċiżjoni jibsa dwar l-attivitajiet tagħkom. B'dak li għadek kif qabel fil-kuntest ta' dawn ir-riżultati. Qed titolbu li tiġu eżentati kemm jista' jkun malajr, x'inhi t-talba tagħkom? It-talba tagħna hija kwistjoni waħda, mela tajjeb li ngħidu li dak li għadek kif orejt inti fejjitlu l-figuri huma biss relatati mal-popolazzjoni tal-Premier League u tal-Challenge League. Għaliex? Għaliex hemmhekk għandna nagħmlu distinzjoni bejn il-futbol fil-livell elite, u allura hemmhekk qed nitkellmu fuq popolazzjoni ta' aktar minn 1000 ruħ, ftit aktar, qed nitkellmu fuq żewġ kampjonati li għandhom turnover fl-operat fis-salarji ta' aktar minn 8 miljuni. Qed nitkellmu kważi 1000 persuna b'kuntratt ta' impjieg full-time u part-time. U allura dawk huma n-nies li għajxin tagħhom ġej direttament mill-logħba tal-futbol. Il-komplement għax aħna għandna 15,000 affiljat fl-assoċjazzjoni tagħna huma l-livell promozzjonali l-livell dilettantesk. U aħna ma fassniex biex dak il-livell jitlaq, imma b'mod gradwali għafasna biex il-livell tal-elit biss jitlaq, għaliex hemmhekk ovvjament għandna ekonomija. U s-sitwazzjoni li aħna ma natajniex dik li hija r-rilax tal-miżuri biex nkun nistgħu nkomplu l-isport, allura waslitna f'sitwazzjoni fej f'perjodu fejn il-kampjonat suppost kellu jispiċċa fl-aħħar ta' April bidu ta' Mejju biex issa terġa' tirkupra t-taħriġ tiegħek tit-tliet erba' ġimgħat minħabba sitwazzjoni ta' injuries biex tilab il-logħob li fadal ma kontix ħanitlu f'dak li huwa d-deadline tal-UEFA fil-Premier League u fiċ-Challenge League hemm sitwazzjoni kuntrattwali. Jiena nifhmek sew imma biex l-affarijiet ikunu ċari.
li jintom qed titolbu li f'dal qasam partikolari tal-elit jinsejħalu l-elit, jinsejħalu l-elit, li huma bażikament it-timijiet l-iktar li għandhom ukoll segwaċi u li għandhom ukoll kif qed tgħid int turnover ikun hemm xi tħur, li jintom tingħataw eżenzjoni fuq ħadd ieħor. Issa tar twist, għaliex issa ovvjament daw ġew iffinalizzati, ġew terminati b'mod prematur minn kumitat eżekuttiv minħabba li ma konniex ħa nidħlu f'dawk id-deadlines, anke minħabba situazzjoni ta' kuntratti fuq il-livell ta' FIFA. Is-sitwazzjoni hija li issa nidħlu lura bit-taħriġ għat-timijiet nazzjonali li huma priorità fil-piramida u kif ukoll għall-klabs li ħajkompetu fl-Ewropa. Ovvjament nixtiequ nirritornaw issa bil-futbol kollu fil-ġimgħat u x-xhur illi ġejjin ħalli l-attività terġa' tkompli, imma fuq dawk in-numri li semmejt inti, tajjeb nirrimarka, illi l-Assoċjazzjoni tal-Futbol kellha ftehim ma' l-awtoritajiet tas-saħħa li telaq minn Settembru li għadda għaliex għal seba' xhur il-kompetizzjoni tagħna kienu sostenibbli u setgħu jsiru. U f'dik il-popolazzjoni li rajna ta' aktar minn 1000 ruħ, aħna biex dawk saru sostenibbli l-kompetizzjonijiet fl-aħħar seba' xhur, ħaddimna 11-il tabib. Fejn l-awtoritajiet tagħna s-saħħa nagħmlu contact tracing aħna għaliex inkella meta l-public health waqgħet lura bil-contact tracing ma stajniex nilagħbu l-futbol, ma stajniex nirkupraw dak id-dewmien. U hemmhekk irriżulta illi f'dak kollu li għamilna aħna f'protokoll riġidu li swiena 200,000 u nirringrazzja l-clubs u l-daw kollha involuti illi bl-isforzi kollha rnexxielna, aħna rriżultajna fit-2% ta' każijiet pożittivi. Illi irrid nerġa' ngħid u forsi għalhekk 2% biss, aħna wkoll konna differenti mill-Ewropa kollha. Għaliex? Għax fl-Ewropa kollha kull pajjiż biex tilab il-futbol irid test negattiv, tipproduċi test negattiv, aħna le. Il-public health talbuna li nagħmlu mekkaniżmu ta' contact tracing, allura club liaison officers jirrapportaw każ pożittiv, aħna nagħmlu contact tracing permezz ta' 11-il tabib u ħafna mit-timijiet kellhom imorru fi kwarantina mandatorja proprju ħabba dan id-double layer, jiġifieri Marix nejt li ħazina, kienet tajba, pero konna wasanna verament fl-axħar. U konna forsi nifrankaw issa dan id-dibattitu bejn il-klabs ta' kif ħajġi l-kompożizzjoni tal-istaġuni ġdid. Se skadinna l-ħin u rrid għandi ħafna mistoqsijiet u rrid risposti qosra ħafna. L-impatt fuq is-supporters fil-qosor, da kellu impatt kbir. Fejn diġà kellna problema f'ċerti ċirkostanzi li nkomplu nħeġġu s-supporters jappoġġjaw il-klabs tagħhom. Imbagħad ġiddi u daqqa ta' ħarta. L-impatt fuq it-tfal biex nibdew minn hemm huwa kbir għax health and well-being f'pandemija fl-opinjoni tagħna hemm impatt u rridu aħna kemm jista' jkun nimbuttawhom biex jagħmlu attività fiżika f'mhem diffiċli ħafna ta' sfida. Fejn jidħol il-partitarju iktar minn hekk, diġà konnet inħadmu kunċett ta' closed doors allura il-partitarju se ta' jsegwi minn fuq it-televiżjoni midjar. Dik kienet importanti għaliex moment ta' sfida enormi fil-pajjiż tagħna tal-inqas kien hemm żvok. Fej wieħed b'mod emotiv seta' jara il-klab tiegħu seta' jara t-tim tiegħu jsegwi. Issa qasdik m'hemm, jiġifieri is-sitwazzjoni hija diffiċli ħafna. Apparti l-element finanzjarju. Tista' timmaġina sitwazzjoni fejn inti underground li ħafna drabi ma jkunx mimli li jkun hemm sistema restrizzjonijiet li jkun hemm parteċipazzjoni, jkun hemm social distancing. U nerġgħu naraw partitarji fil-grounds? Rajna prattiċi barra minn Malta kif ħadmu hemm perswas li jaħdmu hawnhekk. Inħallu issa kollox warajna, nimxu l-quddiem, niffukaw fuq il-way forward għax ma rridx nistema li aħna insensittivi għal dak kollu li għaddej fil-pajjiż, però nispera li tal-inqas mill-ewwel logħba tat-tim nazzjonali fl-ewwel ta' Settembru f'darna kontra Ċipru, tal-inqas nispera li jekk l-affarijiet jirriżultaw għal pożittiv fejn tidħol l-imxija, aħna nkun nistgħu ninataw is-saħħa illi kif qed tgħid inti ndaħlu l-partitarji anki b'numri kif ħajġri fil-Euro issa fis-sajf b'numri minimi. Dakin moment fejn tistajt ikollok iċ-ċans tinkwieta u tasab f'affarijiet ġodda. L-affarijiet ġodda konna titkellmu ftit huma interessanti ħafna. Affarijiet li huma marbutin mal-governanza. Governanza fi żmien fejn din il-kelma għandha dal-programm ma nafx kemm il-darba tkellem fuq il-governanza, fuq it-trasparenza, fuq il-kontabilità. Fuq in-nuqqas ta' kriminalità. U dan mhux sports li ma jmiss ma' dawn l-affarijiet. Kellek ċans, kellkom ċans ta' tluqtu l-affarijiet. U hemm affarijiet interessanti ħafna. X'inhu huma dawn l-affarijiet? Iva, dan l-isports suċċettibbli ħafna għal dak li qed tgħid inti. Aħna varajna strateġija li fiha l-parti teknika, l-parti infrastrutturali, però fiha wkoll il-parti ta' governanza. U l-assoċjazzjoni bħalissa dejjem minn proċess ta' riformar sħiħ fejn tidħol il-governanza biex niġu aħjar f'dak li nimplementaw fid-deċiżjonijiet li nieħdu fl-operat tagħna. Tliet livelli. L-ewwel livell huwa dak li jmiss direttament internament mal-assoċjazzjoni. Is-separazzjoni tal-poteri fejn ħajġi
statu ġdid ippreżentat fl-Lulju li ġej u l-assoċjazzjoni ħad bidda totalment l-istrutturi tagħha u ħad bidda totalment kif jittieħdu d-deċiżjonijiet fil-fora tagħha. U allura hemmhekk hija xi ħaġa importanti għalina bħala association. It-tieni livell huwa dak relatat mal-klabs, il-liċenzjar, ir-rekwiżiti kollha diġà sportivament samna klabs tagħna, dawk dilettanti tal-komunità u dawk fil-livell professjonali. U allura ħajnbidel il-liċenzjar bir-rekwiżiti li għandu jwassalna finalment għat-tielet parti tal-istess riforma tal-governanza dik li hija sieda l-ownership tal-clubs. Iġifieri fil-parti tal-komunità l-ownership jibqa' dak li hu sui generis, il-membri, il-laqgħa ġenerali, però fil-parti ta' fuq se nkunu qed neżiġu li bir-regolamenti tas-sattif nimponu illi l-klabb isir kumpanija. Għaliex illum ovvjament din l-ekonomija kibret ħafna. Illum kif għattajb inti l-financial crime fl-isport huwa enormi, allaċċat ma' sitwazzjonijiet oħra ta' lukru iżda jeżisti. U allura rridu nagħmlu ċert u smajna fl-aħħar xhur u snin esperjenzi fil futbol Malti ħalla impatt negattiv f'da kollu, jew tal-inqas ġilura fuq impatt negattiv, biex kemm jista' jkun nassiguraw dik li hija trasparenza, l-accountability. U allura hemmhekk iddieħli f'sitwazzjoni fejn ħa nitolbu l-klabs tal-Premier biex isiru kumpanijiet niddiskutu bħalissa ma' strutturi tal-gvern biex naraw wasthom l-MFSA, nitkellmu mal-NBR biex naraw bħal prattiċi oħra f'pajjiżi oħra kif nistgħu inkunu kreativi biex apparti li aħna nieħdu lura l-accountability u trasparenza, nagħtu kollura lil min jinvesti fl-isport is-salvagwardja biex kemm jista' jkun ukoll jieħu lura benefiċċji mill-istat. Żewġ mistoqsijiet ta' malajr għax verament irid nagħlaq. Din il-kwestjoni tal-kumpaniji se tiftaħ tista' tgħid kapitlu ġdid għall-futbol. Enormi. Kontroversi ċertament. Sport Malti. Kontroversi għas-sidien, diġà hemm ikun hemm kontroversi fuq is-sidien, iżda wkoll element ta' trasparenza wkoll, mhux hekk? L-kummerċjalizzazzjoni llum u l-futbol, l-isport ma jgħix minn l-kummerċjalizzazzjoni bħal kulħaġa oħra, l-attività trid tkun sostnuta mill-element kummerċjali. Fejn mill-flejjes u llum il-flejjes huma fil-miljuni. It-turnover tal-futbol Malti Xavier llum l-Association, clubs Maltin u Awċin flimkien jaqbis il-25 miljun fis-sena. Ġiet nitkellmu fuq ekonomija b'saħħitha ħafna u social return ta' dak kollu imur f'miljuni ta' 60-70 miljun fis-sena. Ġiet nitkellmu fuq sitwazzjoni li min irid jidħol hemmhekk biex jabbuża. Jista' jabbuża kif huma l-affarijiet illum, però aħna dik ma rridux. Aħna rridu l-isport tagħna mit-tfal ikun saħħa u well-being, però fil-kbar fejn hemm element ta' flus importanti, l-isport jerbaħ għax ikun fair. Fil-qosor ħafna it-tama tiegħek li nerġgħu nirritornaw għall-normalità fil-futbol. Il-futbol ovvjament bħall-isport kollu f'dal pajjiż mhuwiex il-priorità ta' fuq fil-piramida u nifhimha dik, però naħseb illi jagħti sens. Għal-ħafna nisqi. Ħafna nisi, però jagħti sens ta' direzzjoni. U naħseb dawn l-inċentivi kollha li l-MFA qiegħda tagħmel, naħseb qed innuru fl-isport nistgħu naslu. Ftit għadna l-pajjiż, prestazzjoni riżultat, mod ta' stil ta' kif jilgħab it-tim nazzjonali, bl-investimenti li għamilna, kulħadd qed jgħid li nistgħu naslu ħafna iktar minn dak li qatt għamilna qabel. Jiġifieri jien perswas u konfidenti illi jekk ituna s-saħħa. Aħna lesti nirrispondu bi-programmi, b-vizjoni illi hija waħda serja u li għandha titfana fuq livell ta' pajjiżi jara fejtħol l-sport. Bjorn Vassallo, xtaqt kellek tiraħin, grazzi tal-li kont magħna. Ibqgħu magħna wara l-programm, eżatt wara l-programm, Minuta Brussell, it-tema l-istess fuq it-turizmu. X'qed jingħad Jo Brussell fuq it-turizmu. Grazzi, il-lejli tajjeb, kunu magħna nhar il-ħamis. Repetizzjoni dejjem fuq TVM2 għadha filgħodu u kif ukoll tistgħu taraw permezz tal-pjattaforma tvm.com.mt, maltatoday.com.mt. Grazzi lil tajjeb. Din il-ġimgħa fil-Parlament Ewropew kompliet id-diskussjoni dwar il-Digital Green Pass bi diversi MEPs jagħmlu diversi mistoqsijiet lill-Kummissarju Ewropew tal-Ġustizzja Didier Reynders. Reynders sostna li l-Kummissjoni Ewropea mhux se tkun qed tirregola l-użu tad-Digital Green Certificate fuq bażi nazzjonali u li lien mill-iskop li għalih qed jitwettaq, jiġifieri li jkun iffaċilitat il-movument tan-nies minn pajjiż għal ieħor fl-Unjoni Ewropea. Dan qalu fid-daw tal-fatt li għaddeja diskussjoni f'diversi pajjiżi bħalissa, inkluż Malta, li titratta l-użu ta' dan iċ-ċertifikat ta' vaċċinazzjoni biex persuna tkun tista' tattendi attivitajiet jew titħol għal festivals illi għalihom ikunu qed jattendu l-ma' sess.
U għal ukoll iżda illi użati lokalment dawn iċ-ċertifikati xort għandhom josservaw il-liġi tal-GDPR u li jkun jirrispettaw in-neċessità u l-proporzjonalità kif ukoll li jkollhom bażi legali. F'Malta l-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo fil-waqt li ħabbar diskussjonijiet bilaterali mar-Ren Unit għamilha ċara li jekk id-diskussjoni dwar il-proposta ta' Digital Green Certificate iddum tkarkar, il-Gvern Malti jkun lest jagħmel ftehim bilaterali ma' pajjiżi oħrajn. We'll be right back.